Fil-qorti kompla jinstema' l-libell li Tony Zalb, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union għamel kontra Vince Farrugia, id-Direttur Ġenerali tal-GRTU. Il-libell sar wara li Vince Farrugia f'programm fuq ix-xandir tal-Istat kien qal li Zalb kien għamel pressjoni fuq l-MCSD biex idaħħlu l-kelma ġrieden fil-minuti. Fil-qorti xed iċ-Chairman tal-MCSD Sunny Portelli fejn ikkonferma li Farrugia irrefera l-ħaddiema tax-xogħol prekarju bħala ġrieden. Qal li waqt il-laqgħa kien hemm Dolores Cristina li kienet qed tagħmel preżentazzjoni dwar job mobility. Tony Zalb kien għamel intervent li fih qal li l-ITC għandha toqgħod attenta għal dawn il-ħaddiema li jaħdmu taħt kundizzjonijiet ħżiena. Wara għam Vince Farrugia f'daqqa fejn qal lil Zalb jekk tridu żommuhom intom dawn il-ħaddiema u ddeskrivihom bħala ġrieden. Sunny Portelli qal li b'dak il-ħin intervjena u l-laqgħa kompliet. Huwa ċaħad li Tony Zalb jew il-General Workers Union għamlu xi pressjoni biex din il-kelma tiddaħħal fil-minuti. Għalli kien hemm biss talba imma mhux pressjoni. Xedet ukoll Silvia Gauci li hi s-segretarja tal-MCSD li konfermat li ntqalet il-kelma ġrieden u konfermat it-talba tal-Union biex din tidħol fil-minuti. Hija qalet li meta Farrugia kien għamel dan il-kumment ħasset li kien kumment dispreġġattiv. Qalet ukoll li wara li l-kelma ġrieden iddaħlet fil-minuti ċempilla Vince Farrugia u qalla li se jtella l-qorti. Għall-Union qed jidher l-avukat Aaron Mifsud Bonnici fil-waqt li għal Vince Farrugia qed jidher it-tifel tiegħu Giancarlo Farrugia.